Kemmu kbir Alla, eżaltat, setani u majestus fuq kollox, u ħalaq is-smawiet u d-dinja permezz tal-kelma tiegħu. Is-smawiet ixandru l-kobor tiegħu u juru l-ħila tiegħu. Kull ma għamel Alla, kollox kien tajjeb. Alla ħalaq il-ħxejjex differenti u l-annimali differenti kollha. Imbagħad ħalaq lill-bniedem mit-trab tal-art u nefaħ f'imnifsejh u taħ il-ħajja u l-bniedem kien jismu Adam. Imbagħad Alla ħalaq lill-mara biex tkun is-sieħba ta' Adam. Kien jisimha Eva. Alla ħalaq ir-raġel u l-mara fuq xbija tiegħu biex igawdu relazzjoni intima miegħu. Kienu jgħixu ferħanin fil-preżenza tiegħu fil-ġnien tal-Eden. Ma kienx hemm tbatija u mewt. Alla qal lil Adam, mill-frott tas-siġar kollha tal-ġnien tista' tiekol minn barra waħda, għax dakinhar li tiekol minna tmut. Imma jum wieħed Satana, il-kbir tax-xaten, ittanta lill-Eva. Hi kielet ftit mill-frott u żewġa kielu ukoll. Minħabba dan l-att tal-mistħija, ir-relazzjoni tagħhom mal-Alla inkisret. Alla huwa qaddis u l-midinbin ma jistgħux jgħixu fil-preżenza tiegħu. Għalhekk Alla keċċa lil Adam u lill-Eva mill-ġnien u ma sofrew dil-mistħija minħabba li ma bdewx lil Alla. Konsegwenza ta' dan, Adam, Eva u dawk li ġew warahom batew l-uġigħ u l-mewt. Imma Alla baqa' jħobb lill-bniedem. Kien diġà ħejja triq biex jerġa' lura għandu u jgħix miegħu. Fl-Iskrittura Alla juri l-pjan tiegħu li jsalva l-bnedmin mid-dnub, mill-mistħija u mill-kastik li kien jistħoq ilhom ħalli jgħixu f'unjoni miegħu għal dejjem. Abram afda f'Alla u taħ qima. Alla wedu li jbierku u jbierek lill-bnedmin mill-ġnus kollha permezz tiegħu. U wedu ħafna wlied daqs ir-ramel tal-baħar u daqs il-kwiekeb tas-sema. Abram emmen f'Alla, għalhekk Alla ħatar lil Abram bħala għaddej fidil tiegħu u n-nies kienu jsejħulu il-ħabib ta' Alla. Darba Alla prova lil Abram biex jara jekk jafdax fih u jobdix il-kmandamenti tiegħu. Qal lil Abram biex jisagrifika lill-ibnu. Abram kien jaf li permezz ta' dan l-iben il-waħdini Alla kien wedu ħafna wlied, imma afda f'Alla u obdih. Għalhekk ħejja kollox biex joqtol lill-ibnu bħala sagrifiċċju lil Alla. Imma Alla qal, Abram, tagħmilx ħsara lit-tifel, naf li int tibża minni u lest li tobdini. Imbagħad Abram ra muntun maqbud miqrunu fil-frijaj. Għalhekk qabad il-muntun li jipprovda Alla u ssagrifikah flok ibnu. Meta Alla provda l-muntun bħala sagrifiċċju biex imut flok bin Abram, Alla wara mħabba kbira lejn in-nies tiegħu. Imħabbtu hi bħall imħabba tal-missier lejn uliedu u wara wkoll il-pjan tiegħu li joffri sagrifiċċju aħħari biex imut flok il-bnedmin. Żmien twil ilu Alla wara lill-profeti li sebgħet bniedem bla dnub biex imut għall-bnedmin u jneħħi d-dnub u l-mistħija minn fuqhom.
Is-sagrifiċċju tiegħu jiftaħ it-triq lil dawk li jemmnu biex jgħixu faqda sħiħa mal-Alla għal dejjem. Il-profeti sejħulu il-Messija. Qalu li Alla se jibgħat lill-Messija biex isalva l-poplu u biex isaltan fuqhom għal dejjem f'isem Alla. Mijiet ta' snin qabel ma ġie, il-profeti semmew bosta affarijiet li l-Messija għad jagħmel u l-ħwejjeġ li għad jiġrulu. Il-profeta David qal li Alla jiddikjara lill-Messija inti ibni. Il-profeti ma fissrux fil-jolanza fiżika. It-titlu bin Alla jiddeskrivi r-relazzjoni intima li l-Messija għandu ma' Alla u r-rwol tiegħu bħala Salvatur u Sultan. Profeta imsejjaħ Iżajja qal: Ix-xebba titqal u jkollha iben. Dan l-iben huwa l-kelma tal-Alla eterna li Alla bagħat lix-xebba biex jitwieled bħala uman biex juri lill-Alla lid-dinja. Il-profeti kitbu wkoll il-Messija jitwieled f'Betlehem. Ħabbru wkoll id-daħla tiegħu f'Ġerusalemm bħala sultan u t-tradiment ta' Ġuda ħabibu għal 30 biċċa tal-fidda. Il-profeti qalu li l-Messija jagħti ħajtu b'sagrifiċċju imma Alla iqajmu mill-imwiet fit-tielet jum. Il-profeti sejħu l-Messija bin il-bniedem u qalu li jerġa' jidħol fil-preżenza tal-Alla u li Alla ikun taħ is-seta fuq il-popli kollha għal dejjem. 2000 sena ilu għexet ċertu persuna f'din id-dinja li kien jisimha Ġesu. Meta n-nies raw il-ħwejjeġ li kien jagħmel, kienu jsaqsu lil xulxin: dan il-Messija? Dan il-film juri minhu Ġesu u ftit mill-affarijiet li qal u li jagħmel kif huma miktubin fl-Iskrittura. F'dan il-film raġel jirreġ tal-parti ta' Ġesu. M'hemm ħadd li jistħoqlu jagħmel dan, imma dan il-film sar biex in-nies ikunu jistgħu jsiru jafu u jitgħallmu dwar il-ħajja ta' Ġesu. Qiegħed nikteb lilek, Aziz Teofilu, ħaġa bħaġa l-ġrajiet kif seħħew fostna sabiex inti tkun taf il-verità sħiħa dwar kull ma tgħallimt. F'dawk il-jiem meta Ċesri Awgustu kien imperatur ta' Ruma u meta Erodi l-Kbir kien ir-re tal-Ludija, Alla bagħat lill-Anġlu Gabriel iżur xebba mill-belt ta' Nażaret u x-xebba kien jisimha Marija. Tibżax, Marija, għax inti sibt grazzja quddiem Alla. Inti se tnisser fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. Kif jista' jkun dan? Jiena verġni. L-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Għalhekk it-tarbija mqazza tissejjaħ bin Alla l-għoli. Is-saltna tiegħu ma tintemm qatt. Marija marret iżżur lill-kuġinita Elisabetta li fix-xuħita b'miraklu Alla għamilha possibbli li hi titqal. Elisabetta! Marija! Marija! Int l-imbirka fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, għax kif smajt t-tislima tiegħek. It-tarbija f'ġufi qabżet bil-ferħ. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej. L-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla, is-Salvatur tiegħi. Min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħ li ħenja. Kunu għafu, irġil ta' Nażaret, li bikman ta' Ċesri Awgustu se jsir ċensiment tat-territorju tal-Galilija. Kif ukoll tal-Ludija. Kulħadd għandu jirreġistra fil-belt jew raħal fejn twildu missirietu. Għalhekk
Giuseppe rħiela lejn il-belt ta' Betlem tal-Lodija biex jirreġistra ma' Marija li magħha kien tarras. Imma ma kienx hemm post għalihom f'Betlem u l-uniku tip ta' ken li setgħu jsibu kien sempliċement stalla. Issa kien hemm xi rajja f'dawk l-inħawi li kienu qed jindokraw il-merħla tagħhom bil-lejl. F'daqqa waħda anġlu tal-Mulej der qudiemhom u l-glorja tal-Mulej iddiet madwarhom. Illum f'Belt David twildilkom is-Salvatur. Kristu il-Mulej. Ir-rajja telqu jħaffu biex jaraw lit-tarbija fil-maxtura u kienu tal-ewwel li xerdu l-aħbar tajba jew il-Vanġelju tat-twelid tas-Salvatur. Ġimgħa wara meta wasal iż-żmien biex it-tarbija tiġi ċirkonċisa, semmewh Ġesu u Giuseppe u Marija ħadu lit-tarbija Ġerusalemm biex jippreżentawha lil-Mulej. Fit-tempju kien hemm raġel ġust u tajjeb jismu Xmun. L-Ispirtu Santu kien nebħu u wedu li ma kienx se jmut qabel ma jkun ra lill-Messija. Mulej, issa tista' tħallini nistrieħ fis-slim skont ma wedtni. Għax rajt is-salvazzjoni tiegħek, din it-tarbija magħżula minn Alla. Ħadd tkunu mberkin. Huma wettqu dmirijietom skont ma titlob il-liġi reliġjuża. Imbagħad wara ftit ta' żmien raġgħu lura lejn darhom f'Nażaret. Meta Ġesu kellu 12 sena, Giuseppe u Marija ħaduh Ġerusalemm għall-festa tal-Għid. Imma meta raġgħu lura lejn darhom ħasbu li Ġesu kien niżel magħhom, mentri hu kien baqa' hemm. Għalhekk raġgħu lura fil-belt biex ifittxuh u 3 ijiem wara sabuh fit-tempju bil-qiegħda f'nofs l-għalliema Lut. Ta' minu dat tifel derf tant kbir. U minn Nazaret, ħsibna li tal-aqmana. Skużaw għal-ħeġġa li għandu. Kull min semgħu baqa' mistaġeb. Ibni, għaliex għamiltilna hekk? Missierek u jien inkwetajna wisq fuqek sakemm sibnik. Għaliex fiċċejtuni? Ma tafux li jeħtieġ li nagħmel ix-xogħol li hu ta' missieri? U niżel magħhom Nazaret u kiber fl-erf, fis-snin u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Fis-sena 15 tal-ħakma tal-Imperatur Tiberju, meta Ponzju Pilatu kien gvernatur tal-Ludija u Erodi ħakkim tal-Galilea u Anna u Kajfa kienu l-assessini l-kbar, kelmet il-Mulej ġiet għand Ġwanni bin Elizabetta u hu dar fl-inħawi kollha ta' madwar xmara Ġordan jgħallem il-mamudija ta' indiema għal-maħfra ta' dnubiet. Intmu minn ħtijietkom, ejjew tamdu! Alla jaffrilkom dnubietkom, kif inhu miktub fil-ktieb tal-profeta Iżajija. Leħen ta' bniedem jajjat fid-deżert, ejjew ħejju triq għal-Mulej. Iddrittaw il-modijiet tiegħu, il-widin kollha għandhom jimtlow. Kull muntanja għolja titbaxxa. Il-modijiet mawġa jidrittaw, it-triqat imħarbta jitwittow.
U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. X'hemm bżonn nagħmlu? Iva jidilna. Ja nisel illi fat. X'qed tridna nagħmlu? Ejna. Ejdilna fejn għandna mmorru. Min għandu żewġ il-bisi. Jagħti waħda lil min m'għandu xejn. U min għandu xiekol iqasmu. Mallem. Aħna niġbru t-taxxi. X'għandna nagħmlu? Tiġbrux iktar milli jmiskom. U x'taħseb dwarna? X'imissna nagħmlu? La tiħdux flus minn ħadd bil-forza u takkużaw lil ħadd mod qarrieq. Ikkuntentaw bil-paga. Għajdilna, inti il-Messija? Jien nammitkom bl-ilma. Imma ġej xi ħadd li hu bil-bosta aqwa minni. Jien ma jistħoqlix inħolli l-qfieli tal-qorq tiegħu. U jammitkom bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Il-midra ġa qiegħda fidu biex iderri l-qija u jiġbor il-qamħ fil-maħżen tiegħu. U Alla, l-Ispirtu Santu niżel fuq Ġesu f'forma ta' ħamiema. U vuċi mis-sema nstemat tajt, Inti ibni l-Aziz, fik sibt il-għaxqa tiegħi. Meta Ġesu beda l-ħidma tiegħu kellu madwar 30 sena. Huwa wasal lura mill-Ġordan mimli bl-Ispirtu Santu u kien immexxi mill-Ispirtu lejn id-deżert fejn kien ittantat mix-Xitan għal 40 jum. Matul dan iż-żmien kollu ma kiel xejn. U x-Xitan ġi jittantaħ. Jekk int bin Alla, ordna lil dal-ġebel isir ħobs. Imma hemm miktub, mhux bil-ħobs biss jgħix il-bniedem, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-Xitan ħadu fil-għoli u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja. Natik is-seta fuq dawn kollha bil-glorja tagħhom, għax jiena tatlili u jiena nagħtiha lil min irrid. Dan kollu jkun tiegħek jekk tixteħed tadurar. Imma hemm miktub, lil mulej għandek tadura u lil Alla biss taqdi. Imbagħad ix-Xitan ħadu Ġerusalemm u qiegħdu fil-quċċata tat-Tempju. Jekk int tassew bin Alla, inxteħed minn hawn għal isfel, għax hemm miktub lill-anġli tiegħu jordnalhom biex jieħdu ħsibek sewwa u li fuq idejhom jerfawk ħalli ma taħbadx riġlejk ma xi ġebla. Hemm kidba tgħid. La ġġarrabx lil mulej Alla tiegħek.
u ġie Nazaret fejn trabba. Hey, Hey, U f'jum is-sibt mar bħas-soltu fis-sinagoga. U kien imsejjaħ biex jaqra parti mill-profeta Iżajija. L-ispirtu tal-mulej qiegħed fuqi, għax sejjaħli biex inwassal aħbar tajba l-fqajrin. U għabat ninxandar il-ħelsil lill-imjasrin u nagħti d-dawl mill-ġdid lill-omja biex nagħti l-libertà lill-maħqurin u nafża li issa l-waqt li fiħalla se jsalva l-poplu. Jitkellem sew. Din l-iskrittura ġrat tassew illum, intom u tisimgħuni. L-iskrittura ġrat? Imma l-Messija biss jista' jwettaq dik il-weda. Kif nafuh dan? Bla dubju se tgħiduli tabib, fejjaq lilek innifsek. U anke tgħiduli għamel dawk l-affarijiet f'pajjiżek li smajna jagħmel f'Kafarnawm. Ngħidilkom din, ebda profeta ma hu milquh f'pajjiżu. B'dawn il-kliem Ġesu identifika lilu nnifsu bħala l-Messija, il-midluk Alla, mebgħut biex isalva l-poplu tiegħu. Imma dawn il-lut ma ċċettawhx bħala l-Messija u rridu jixħtuh għall-isfel minn fuq l-irdum. Imma hu żgiċċa minn ġo nofshom u qabad triqtu. U wasal Kafarnawm, belt tal-Galilija. L-okkupazzjoni Rumana fil-pajjiż kienet tiderma kullimkien. Il-poplu kien imxenna għal-Messija biex jaħlishom minn dik it-tiranija. Islim għalikom. Bonġu mallem. Nista' nuża d-dajsa x'mu. Għamella le. Mhux se jitlaqux. Kellimna. Kellimna. Ġesu, kellimna. Kien hemm żewġ tirġiel li telgħu it-tempju jitolbu. Wieħed Fariżew u l-ieħor li kien jiġbor it-taxxi. Il-Fariżew inqata' għalih u talab hekk. Nirringrazzjak mulej li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħallelin, diżonesti, inġusti jew żienja. Grazzi tal-li minix bħal dak il-pubblikan hemmhekk. Insum darbtej f'ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull man daħħal. Imma l-pubblikan żamm distanza u laqqas biss rid jerfa' ħarsu lejn is-sema, imma jħabbat fuq sidru qal, ħenna lija mulej, jiena midneb. Ngħidilkom li l-pubblikan mhux il-Fariżew kien fi dritt ma' Alla meta mar id-dar. Għaliex kull bniedem li jitkabbar jiċċekken. Kull bniedem li jiċċekken għad jitkabbar. Imbuttaw id-dajsa waqtfu fil-font. Imbagħad intu sħabek kalaw iġbiek għas-sajt. Mallem, tħabatna wisq dal-lejl. Ma qbadna xejn.
Ma jekk inti tgħidek. Ħanka għala xbiki. Ġagbu! Giovanni! Ġagbu! Giovanni! ġibu d-dajsa ta' komlaw! Ejja watuna taqqati! Fitxu ejja, għaxlu! Ma nistawx. Għanna jdejna minnija. Tbiet minni mulej. Jiena raġel midneb. La tibżax, xmun. Min issa l-qoddim taqbad in-nies. Ejjew għandu jisimgħu klimi. Isimgħuni u jkollkom il-ħajja. Fitxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajrġa' lura għand il-mulej u jħenna għalih. Għaxu jaħfer ħafna. Iva bil-ferħa toħorġu u bislim titwaslu. Ġej, emmu, ħarsu! Ġesu, Ġesu, salvali l-unika bint li għandi. Ħniena sinju. Għanda bis 12 sena u qed mut. Jekk joġbok ejja. Jiddispjaċini. Ġesu! It-tifla mietet. Toċ iddejqu aktar li mallim. Tibżax ġajru. Emmen, u kollox jaddila. Tibku xejn. Mhix mejta, imma rieqda. Tifla. Għatu għaftiċ tikol. Isimaw. Tejdu l-ħat b'dak li ġaraw. U wara dan ra raġel jiġbor it-taxxi jismu Mattew Levi bil-qiegħda quddiem il-mejda tat-taxxi. Ejja warajja.
U Ġesu tela fuq għolja biex jitlob u qatta lejl sħiħ hemm jitlob lil Alla. U meta sebaħ, laqa l-12 u semmihom apostli. Xmun li semmih Petru. U ħoħ Indri. Ġagbu. Giovanni. Filippu. Bartilmew. Matteo. U Tomas. Ġagbu bin Alfew. Xmun l-imħeġġeġ u Ġuda ta' Ġagbu u Ġuda l-Iskarjota li mbagħad tradih. Imberkin intom fqar, għax ta'kom is-saltna ta' Alla. Imberkin intom li issa bil-ġuħ għax għad tixbaw. Imberkin intom li tibku għax għad titku. Imberkin intom meta n-nies jobodukom, u warbukom, u jajrukom, u jgħidu l-intom nis ħżiena minħabba bin il-bniedem. Ifirħu tennew meta jiġri dan. Aqbżu bil-ferħ għax ħlaskom ikun kbir fis-sema. L-istess kienu għamlu missirijietkom lill-profeti. Sittax, 17, 18, 19, 20, daw kull mandi. Ħażina likom intom Lonja, għax ġaħattuh il-faraġġ ta'kom. Ma jridx isir sinju, ta' żgur xi biġnu. Ħażina likom li titku issa, għax qed tnewħu tibku. Gwaj met intom tissemmew biss fil-ġid. Għax l-istess ħaġa għamlu missirijietkom mal-profeti folots. Imma lilkom ngħidilkom, ħobbu l-edewwa. Għamlu l-ġid lil min jobotkom. Birku l-min jisħitkom. Itolbu għal min iżeblaħkom. Min jatik bil-ħarta fuq din-naħa, ħallih jatik fuq l-oħra wkoll. U jekk xi ħadd joħodlok il-mantar, għatih il-libsa wkoll. Għati lil kull min jitolbok. U kull min jieħu li hu tiegħek, terġax titlobulu lura. Għamel l-oħrajn dak li trid l-oħrajn jagħmlu lilek. Jekk sempliċement tħobbu l-min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom. Għax il-midinbin ukoll iħobbu l-min iħobbhom. U jekk tagħmlu l-ġid lil min jagħmlilkom il-ġid, xi ħlas jistħoqilkom. Anke l-midinbin jagħmluh dan. Kif jista' jmissa? Kif is-sogra jkellima? Missu jistħi.
Le. Ħobbu l-edewa. Għamlulhom il-ġid. Selfu bla ma tistennew xejn. Imbagħad ikolkom ħlas tas-sew kbir. Għax intom tkunu li Alla l-oli. Għax Alla tajjeb anka mal-ingrati u mal-ħżiena. Uru ħniena. Bħalma missierkom huwa ħanin. Salvana, Ġesu! Tiġġudikawx u ma tkunux iġġudikati. Tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati. Aħfru u lilkom jinħafrilkom. Mexxina fi triqtek. Għatu u jingħatalkom. Għax bl-istess kejl li tkejlu, hekk qed jitkejjel lilkom. Għama ma jistax imexxi għama ieħor. Jekk jagħmel dan, it-tnejn jaqgħu fil-ħofra. Għaliex tara t-tibna li hemm f'għajnejhuk, u mbagħad ma tarax it-trafu li hemm f'għajnejk stess. Gwidana, Sinjur! Issa għandna bżonnok mulej. Ħinja dik l-om li welditek u rabbietek. Aktar ħini huma dawk li jisimgħu kelmet Alla u jħarsuha. Għandi xewqa nsir nafu. Taħseb li jista' jkunu? Il-Messija? Dan il-farżew stieden lil Ġesu biex jiekol miegħu. U Ġesu daħal għandu u għata l-ikel. Ejjew Isa, itilqu lem. Smajtuni? Lem. Ta' spiss ipaspru hawn lem, imma u li tajba taħx. Dik x'inhi tagħmel hawn? Ma nafx ta'. U li kieku dan ir-raġel kien tassew profeta, kien ikun jaf min hi din il-mara li qed tmessu. Kien jaf il-ħajja medimba li tgħix fiha. Jien naf min din il-mara x'mut. Ħanejlek xi ħaġa. Żewġ irġiel kellhom id-dejn ma wieħed jislef il-flus. Wieħed kellu jtieħ 500 dinar u l-ieħor 50. Ħadd minnhom ma seta' jħallsu lura. Għalhekk ħaffrilhom dejnhom. Min minnhom se jħobbu l-iżjed. Nimmaġina li dak li lilu nħafirlu l-aktar. Weġib sew. Rajt għal dil-mara. Ġejt f'darek, ma tajtnix il-mal saqajja, iżda jħas li tomli bid-dmuħ tagħha u xutta tomli b'xara. Bewsa biex tilqani ma tajtnix. Ma minx hintħalt ma waqfix tbus li saqajja. Ftit żejt ta' żebbuċ għal rasi ma tajtnix. Iżda jid il-kit li saqajja bil-fwiħa. Ħalli ngħidlek. Dun bid-din il-mara li kienu ħafna nħafrula għax ħabbet ħafna. Imma lil dawk li nħafrilhom ftit, dawk ftit juru mħabba. Dnubietek inħafrulek. Il-fidi tiegħek salvatek, mur fislim. U Ġesu kompla jdur li bliet ixandar l-aħbar tajba dwar is-saltna tal-Alla. It-tnax kienu miegħu kif ukoll xi nisa li kien fejjaqhom mill-ispirti ħżiena. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala, Ġwanna, Martħusa, rappreżentanta fil-qorti ta' Rodi, u Sużanna.
Imma Erodi, il-ħakim Roman appuntat għal Galilija, tefal il-Ġwanni l-ħabs tal-li kundanna iż-żwieġ tiegħu ma' mart ħoħ. Kif wasalna qrib il-bib ta' Najn, kienu qed iġorru mejjed. Il-mejjed kien l-uniku iben ta' mara armla. Meta Ġesu ra, tħassara, mis-sittebut u qal lill-mejjed: Żagħżugħ, qed ngħidlek Imbagħad il-mejjed qam bil-qiegħda u Ġesu taħ lura lill-ommu. Staqsuh, ara, int dak li Ġwanni qal li għandu jiġi? Jew nistennew lil ħaddieħor? Marlem. Marlem. Ġwanni batna biex nistaqsuk, jekk intix dak li hu li qal li għandu jiġi, jew nistennewx lil ħaddieħor. Mor wejdulu dak li rajtu u smajtu. L-omja jaraw, tzopop jimxu. Ħin huma dawk li ma jiddubitawnix. Erfani, pa! Itla fuq spalti, tista' tara. Qed nara Ġesu. Bidu ħareġ jiżra ż-żerrija. Huwa jiżra ftit miż-żerrija waqgħet mal-modija u intrifset. U la safar tal-ajru kiluhom. U ftit waqgħu fuq il-blat. Imma ftit wara li nibtu nixfu għax il-ħamrija ta' taħtom kienet ċotta qoxqox. U oħrajn waqgħu fix-xewk. Ġara li x-xewk kiber magħhom u nħanqu. Oħrajn waqgħu far tajba u kibru taw ħafna frott. Kull waħda 100. Mallem, għalfejn tuża l-paraboli kull meta jkollna folla? Għax li l-kombinata l-arfin tal-misteri tas-salt Natalla. Ma l-oħrajn l-arfin ingħata permezz tal-paraboli biex iħarsu ma jarawx u jisimgħu ma jifmux. Il-parabola tfisser hekk. Iż-żerrija, il-kelma ta' Alla. Dawk tal-modija huma dawk illi jisimgħuha. Imma x-xitan jiġi u jaħtfilhom il-kelma minn qalbhom li ma jmorrux jemnu mbagħad isalvaw ruhom. Iż-żerrija ta' fuq il-blat huma dawk li jilqgħu il-kelma u jieħdu gost biha. Imma bla eruq. Jemnu biss għal dak il-mument. Meta jiġi żmien tal-prova, tarhom jitilqu. Iż-żerrija ta' ġox-xewk huma dawk li jisimgħu. Imma l-inkwiet il-lussu l-pjaċiri ta' d-dinja joħonquhom. U l-frott tagħhom ma jsir qatt. Iż-żerrija ta' ġol ħamrija huma dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Ħadd ma jixel xi dawlu jagħti ħbatu jew jqegħdu taħt is-sodda minflok jqegħdu fejn jidher sabiex il-persuni li jidħlu jaraw id-dawl. Tassew ngħidilkom li kull mu moħbi qed jidher sewwa u kull ma hu motti u mistura tjara d-dawl. Mela attenti kif tisimgħu. Ngħidilkom li min għandu jingħatalu. Imma min m'għandux jitteħidlu saħan sitra dak li jaħseb li għandu. Mallem, ommok uħutek qed jistennewk barra, jridu jarawk. Ommi uħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jħarsuha.
Jum wieħed Ġesu daħal ġodajsa mad-dixxipli tiegħu u qalilhom: ejjew naqsmu għax-xatt ieħor tal-għadira. U huma sejrin marret għajnu bih. معلم معلم جسو سموتو الموج قد يطلع علينا سنرقو صرفانا Fejn il-fidi tagħkom? U baqgħu sejrin sa Gerasin li tiġi qrib ħafna tal-Galilija. Ġesu, ibn Alla loli. Xi trid int minni? Nitolbok, la taħqarnix. Inti x'jismek? Leġjun. Ħnina, Sinjur. Taħqarnix, titfanix fl-abbissi. ħalli nidħlu fil-merħla tal-ħnieżer. Ej! Ejjew law! Hoj! Hoj! U x-xjat nħarġu minn ġo r-raġel Ejjew! u daħlu fil-ħnieżer. Itlaq minn hawn! Ja saħħar li int! Itlaq, ħallejna bikwietna! Itlaq! Fittax mur minn hawn! Jien nimxi warajk kull fejn tmur. Ħallini niġi miegħek. Mur lura f'darek. U wejt kull ma Alla għamel miegħek. Ġesu u d-dixxipli marru waħedhom f'Betsajda. Imma n-nies sarru jafu u marru warajh. Tard wara nofsinhar Pietru qal: Mulej,
Ibgħat lin-nies id-dar. Ħajmorru fl-irħula u fl-irsiet tal-madwar u jsibu xieklu fejn joqogħdu. Hawnhekk m'hawn xejn dal-post. Għatu intom xi ħaġa xik. Imma kull ma għandna 5 ħobżiet u 2 ħutiet. Imbirek int mulej Alla tagħna, Sultan tal-Univers, li ttina l-ħobs mill-art. Dan miraklu. In-nies min jgħidu li jien? Uħut jgħidu li inti l-Battista, oħrajn jgħidu li inti Elija, waqt li oħrajn jgħidu li inti wieħed mill-profeti li reġa' ġie lura. Imma intom, min tgħidu li jien? Inti l-Messija ta' Alla. Araw li ma tgħidu l-ħadd b'dan. Bin il-bniedem għandu jibati u jkun imwarrab. Jiġi meħut għal-mewt. Imma 3 jiem wara jqum mill-imwiet. Għaw xi ħadd minnkom jiġi miegħi? Jien niġi miegħek, Sinjur. Imma l-ewwel ħallini mmur insellem il-tal-familja. Min qiegħed idu fuq il-moħħriet u jħares lura mhux tajjeb għas-saltna ta' Alla. Min irid jiġi miegħi irid jiġħad lilu nnifsu. Jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Għaliex min ifittex lil ħajtu jitlifa. U min jitlef ħajtu minħabba fija jsiba. X'jiswa lil bniedem jakkwista d-dinja kollha u mbagħad jitlef ruħu. Jekk xi ħadd jistħi minni u mit-talim tiegħi, allura bin il-bniedem jistħi minnu wkoll meta jkun fil-glorja u fil-glorja tal-Missier kif ukoll tal-anġli tiegħu. Tassew ngħidilkom. Hawn minnkom ma jmutux qabel ma jkunu raw is-saltna ta' Alla. Imbagħad Ġesu ħamijaw lil Pietru, il-Ġakbu u l-Ġwanni u talaw fuq l-għolja biex jitolbu.
Sakemm kien qed jitlob id-derra ta' wiċċu nbidlet u ħwejġu saru jiddu bil-bjuda. F'daqqa waħda żewġ tirġiel deru jitkellmu miegħu. Dawn kienu Mosè u Elija li deru fil-glorja. Id se twetta il-pjan talla. Dal-waqt se tmut f'Ġerusalem. Kif kienu sejrin Pietru qal lil Ġesu: Mgħallem, kemm hu sew li qegħdin hawn. Ħanibnu tlettinet. Waħda għalik? Kif Pietru kien qed jitkellem, ġiet sħaba u għattietom u d-dixxipli beżaw. U leħen mis-sħaba nstema' jgħid: Dan u ibn il-Mażul isimgħu lilu. Mgħallem, ħares ħarsa lejn ibni, l-uniku wild. Jekk jogħġbok, ħejnu, tlabt id-dixxipli joħorġu x-xitan. Imma ma setawx. Ġenerazzjoni ta' nies bla fidi. Kemm sendu magħkom u nissapportikom. Ġib li l-ibnek hawn. Għallibna nitolbu, kif Ġwanni għallem lid-dixxipli tiegħu. Itolbu hekk. Missierna li inti fis-sema. Jitqaddes ismek. Tiġi saltnatek. Ikun li trid int kemm fis-sema u fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Waħfrilna dnubietna. Bħalma aħna nafru lil kull min hu ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib. Iżda ħlisna minn kull deni. Itolbu u taqalaw. Fitxu u ssibu. Ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla. Min ifittex isib. U min ħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier li jagħti l-uliedu? Serb meta jkun irid ħuta, jew skorpjun meta jistaqsi għal-bajda. Mela jekk nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjex tajba
kemm aktar missier jagħti spiritu qaddis lil dawk li jitolbuh. Ngħidilkom din, toqgħodux tinkwetaw ruħkom x'se tieklu. Lanqas għal ġisimkom x'se tilbsu. Għax il-ħajja jaqwa mill-ikel u l-ġisem mill-ilbies. Ħarsu l-fuq lejn iċ-ċawl. La jiżiraw u lanqas jaħżdu u lanqas għandhom kmamar fejn jerfgħu u Alla xorta jitmaħħom. Bil-wisq aktar mit-tar tiswew intom? U minn minnkom bl-ingwit tiegħu jista' jtawwa l-omru bjum biss. Mela jekk qas ħaġa tant żgħira ma tistgħu tagħmlu għaliex tinkwetaw. Ħarsu lejn il-ġilji kif jikbru. La jinżġu u lanqas iħitu. Ngħidilkom li Salamum ma kienx ikun li bessa bieħdaqs waħda minnhom. Mela, jekk Alla jlibbes imqar ħaxixa lil hawn u għadha mhix, mela kemm aktar jieħu ħsiebkom. Nies ta' fidi ċkejkna. Katrinna l-fidi. Kieku kellkom fidi mqar daqs żerja tal-mustarda, kontu tgħidu l din is-siġra inqala mill-eruq u mur tħawwel fil-baħar u hi kienet tisma' minnkom. Ma jistax ikun li ma jagħtaw skandli, imma ħażin għalih min itihom. Ikun aħjar għalih li kieku jorbot ġebla ma' on u jinxteħet il-baħar milli jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin. Lil xiex tixbaħ is-saltna ta' Alla, tixbaħ lil raġel li żera żerrija tal-mustarda fl-għalqa tiegħu. Din kibret u saret siġra u la safar tal-ajru bejtu fiha. Minix ċerta dwar xiex qiegħed jgħid. Min iħossu b'saħħtu m'għandux bżonn tabib, imma l-morda jeħtieġuh. Jien mhux lil ġusti ġejt insejjaħ, imma lil midinbin, għall-indiema. Erġa' jgħidilna dwar is-saltna. Hemm xi ħaġa oħra? La tibżawx merħla ċkejkna, għax missierkom li hu fis-sema oġbu jtikom is-saltna. Bijaw ġidkom kollu qasmuh lil-fqar, ġemmgħu l-ġid għalikom infuskom fis-sema u fadlu fluskom f'boros li ma jitmermrux. Hemm ebda ħallil ma jersaq, lanqas il-kamla ma tħassar. Għax fejn hemm it-teżor tagħkom hemm hija qalbkom ukoll. Mara, inti ħlist mill-mar tiegħek. Ħarsu fiqet, da miraklu, ħarsu fiqet, ejjew waraw. Imbirek il-mulej, 18 sena. Alla jbirkek rabbi, Alla jbirkek. Hemm 60 fejn nistgħu naħdmu. Ejja f'dawk il-jiem biex tkun tista' tfieq, imma mhux f'jum is-sibt. U ċoħ boħra, mhux kull wieħed minnkom f'jum is-sibt iħolli l-barru l-ħmar tiegħu mill-maxtura u jieħdu biex jisqih. Mela din il-mara li bint Abram imjassra mix-xitan għal 18-il sena. M'għandix tinħall għax illum jum is-sibt.
Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Għaliex qed issejjaħ li tajjeb? Ħadd mu tajjeb ħlief Alla. Inti tafhom il-kmandamenti. La tiżnix, la toqtolx. La tisraqx u la tixeċ fil-falz. Weġġaħ il-missierek u l-ommok. Ilni nobdi dawn il-kmandamenti minn mindu kon żgħir. Mela ħaġa waħda jonqsok tagħmel. Ara muru bih kull ma għandek u għatih l-fqajrin. Ikollok teżori fis-sema. Imbagħad hija warajja. Imma aħna negozjanti. Onja. Kemm jibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Igi iktar faċli li l-ġemel jidħol minn għajn tal-abra milli wieħed għan jidħol fis-saltna ta' Alla. Min mela jista' jsalva? Dak li hu impossibbli għal bniedem u possibbli għal Alla. Imma meta se tiġi is-saltna ta' Alla? Is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidru. Ħadd mu se jgħid ara, emmija, jew hawnni. Għax is-saltna ta' Alla qiegħda fostkom. Qatt jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bejn il-bniedem, imma ma tarawx. Għaliex bħalma berqa tleħħu tiddi minn tarfa l-ieħor ta' smewiet, hekk qatt jidher bin il-bniedem nhar il-jum tiegħu. Imma l-ewwel irid ibati ħafna u jiġi miċħud minn niesu stess. Birka l-għajnejn li jaraw li qed taraw intom. Kienu ħafna l-profeti u s-slat li xtaqu jaraw dak li qed taraw intom u ma rawx. Jew jisimgħu dak li tisimgħu intom u ma semawx. X'għandna nagħmlu? Xi tgħid l-iskrittura? Inti kif tinterpreta? Ħobb lil mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha u b'moħħok kollu. Ħobb il-lajrek bħalek innifsek. Sewa weġibt. Għamel hekk u tgħix. Min huwa l-proxmu? Mhux is-soldati? U xi ngħidu għal ċesri? Darba kien hemm raġel nieżel minn Ġerusalemm mal Ġeriko. Waqaf idejn il-ħallelin. Sawtuh, biċċruh u ħallewh nofsu mejjed. Mela għadda qassis minn dawk l-inħawi. Meta ra r-raġel qasam in-naħa l-oħra. Mill-istess triq għadda Levita, taħarsa lejn ir-raġel u baqa' sejjer minn mal-ġemp liħor ta' triq. Imma Sammaritan li kien għaddej minn hemm, rah imbiċċer u tħassru, waqaf biex jara x'kellu bżonn. Resaq lejn ir-raġel dewwielu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u nfaxxa omlu, imbattellaw fuq il-bima tiegħu, waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biex tgħin flus tal-fidda u tom lill-lukandier u talbu jieħu ħsieb lir-raġel. U qallu uħsibu u meta nerġa' niġi, irrodlok kull ma tkun infaqt. Min mitlet irġiel ġab ruħu ta' proxmu mar-raġel li waqaf idejn il-ħallelin? Dak ir-raġel li darbih. Kamlu intom ukoll. Għallhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u lażommuhomx għax tagħhom ta' minnu bħalhom jissaltna tas-sema. Tassew ngħidilkom. Li minn ma jilqax is-saltna ta' Alla bħal wieħed minn dawn it-tfal, ma jirnexxilux jidħol fiha. Min jilqal da żgħar minħabba f'ismi jilqa' lili, u min jilqa' lili jkun qed jilqal dak li batni. Għax dak li fostkom u l-iżgħar huwa l-ikbar. Ej, x'inhu jiġri? X'inhu jiġri? Ġesu ta' Nazaret għaddej minn hawn. Ġesu! Ġesu!
Iben David ikollok ħniena. Ejdli, x'tixtieqni nagħmillek? Nixtieq nerġa' nara. Ara. Il-fidi tiegħek fejqitek. Et nara. Et nara. Et nara. Kif Ġesu kien fi triqtu lejn Ġerusalem, folol kbar ta' nies kienu jiltaqgħu miegħu kullimkien. In-nies kienu jsaqsuh biex jgħidilhom x'in it-triq ta' salvazzjoni u biex jgħallimhom aktar dwar is-Salt Natalla. Dan ir-raġel tassew li hu profeta. Sinjur Salvani. Oh, Sinjur, salvana, salvana. Lalla. Urina triq tajba, mulej. In-nies kienu bdew jaċċettaw lil Ġesu bħala l-mulej. F'Ġeriko kien hemm raġel jiġbor it-taxxi jismu Zakkew. Tant rrid jara lil Ġesu li tela fuq siġra biex ikun il-fuq mill-folla. Inżel minn hemm Zakkew, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. F'dari, għand wieħed mid-nebsa jidħol. U dan Zakkew kif jaf il-Ġesu? Ara, senati, nofs ġidi kollu, lil-foqra. U lil dawk li sraqtom serroddilhom lura 4 darbit iżjed. Ma nemminix din pubblikani ħallas lura t-taxxi, impossibbli. Illum f'did dar ġiet is-salvazzjoni. Għax dar raġel huwa wkoll bin Abram, bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lil dak li kien mitluf. Araw. Issa se mmorru Ġerusalem. Fejn kull ma kitbu l-profeti fuq bin il-bniedem se jseħħ tassew. Ser ikun mogħti f'idejn il-pagani u ma jiddieħku bih. Iżda bilħuħu jobsqulu. Isawtuħu joqtluh. Ma fit-tielet jum iqum mill-mewt. Għalkemm Ġesu kien jaf li kellu jmut għad-dnubiet tal-umanità, b'determinazzjoni qabad it-triq lejn Ġerusalem. Bat 2 mid-dixxibli tiegħu biex iġibulu ħmara. U għaddej, il-folla bdiet tifraħ bih u tfaħħar l-Alla u tistqar li Ġesu u s-Sultan minħabba il-mirakli kollha li kienet rat. Mallem, ordna d-dixxipli tiegħek biex jisktu. Ħalluhom, għax jekk jisktu huma. Il-ġebel stess jibda jgħajjat. Slim fis-sema u glorja l-Alla l-oli.
Ġesu orob lejn Ġerusalem u kif ra beda jibkija. Li kieku imqarara f'dan il-jum it-triq tal-paċi ma din moħbija minnek. Għat jiġi żmien meta l-edewwa tiegħek idawruk brampa u jalquk u jrossu fuqek minn kull naħa. Dawn il-ħitanat jiġġarfu kollha u intu wliedek. Tiġġarfu kollu ma jħallulekx ġebla fuq oħra tal-li inti ma rafx iż-żmien ta' din iż-żjara li saritlek. Il-Tempju Qaddis ta' Ġerusalem kien sar ċentru ta' kummerċ aktar milli post ta' qejma. Seba, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, Miktub! Dari għandha tkun dar it-talb! Iżdintom biltu għafar tal-ħallelin! Ġel l-annimali tiegħi! Waqfuh! Waqfuh! Ġibu l-assisa! Ġibu l-assisa! L-oppożizzjoni bdiet tikber fiċ-ċriki reliġjużi u politiċi għax in-nies bdew jipproklamaw lil Ġesu bħala sultan. Qed nifhem li ħafna ġaselmulu bħala re tagħhom. Re? Re tal-fqar, ħab u ħallelin. Rajna bħalu qablu, jgħidu li għandhom jgħidu, mbagħad jitilqu. Ma tarax, il-folol wara qed jikbru kuljum. In-nies jammiraw. U jaħsbuh xi sultan. Isma' ħadet wissija, jekk dar raġel se jkompli jeddet il-paċi, int responsabbli. Għandu raġun. Issa wasal iż-żmien li nikkonfrontawh. Jum wara li ieħor Ġesu tkellem kontra l-iskribi u l-Fariżej. Jgħidu li kienu jippritkaw il-liġi iżdu ma stess ma jimxux magħha. Meta kien fit-tempju, Ġesu ra armla fqira toffri biċtejn flus żgħar tar-ram. Dawk ftit wisq. Dawk biss tista' tagħti? Ngħidilkom, dill-armla ta' iktar mill-oħrajn kollha. Għaliex dawn kollu offrew mill-flus żejda tagħhom. Imma dil-mara fil-faqar tagħha ta' dak kollu li kellha biex tgħix. Għajdilna, xi dritt għandek tajt dawn l-affarijiet? U min tak din is-seta? Issa ħallini nistaqsik. Is-seta li Ġwanni jammet ġiet minn Alla jew minn għand in-nies? X'naqbdu ngħidu? Jekk ngħidu li minn Alla, jgħidilna mela x'ma temnuħx lil Ġwanni. Imma jekk ngħidu mill-bnedmin, dil-folla tħaġġarna. Kollha jafu li Ġwanni profeta? Ma nafux minn fejn ġiet. Mela nqas jien ma ngħidilkom bliema seta' nagħmel dan. Kien hemm raġel li ħawwel għal qadwili u krija lil xi bdiewa. Mbagħad ħalla d-dar għal żmien twil. Wasal iż-żmien biex jiġbor l-għeneb u bagħad għaddej għand il-bdiewa.
biex huma jtuh is-sem li kien imissu. Imma l-bdiewa tawh xeba u batuh lura idu fidu. Għalhekk bat għaddej ieħor. Imma l-bdiewa sawtuh ukoll u żebilħuh u batuh lura bidu vojta. Batilhom it-tielet għaddej. Il-bdiewa għamlu l-istess u tefgħuh il-barra. Imbagħad sit il-għalqa qal lilu nnifsu nibatilhom lill-ibni l-għażiż. Lil dan żgur jirrispettawh. Imma meta rawh ġej qalu lil xulxin: Ara, ġej l-werriet. Ejja noqtluh ħanirtu dil-proprjetà. Ejdin iktar, Sinjur. Għalhekk tefgħuh barra mill-għalqa u qatluh. X'taħsbu li jagħmel imbagħad sit il-għalqa lil dawk il-bdiewa? Jiġu joqtolhom u jagħti l-għalqa ta' dwieli lil bdiewa oħra. Xi tfisser mela din l-iskrittura? Il-ġebla li warbu l-bennejja saret tassew il-ġebla tax-xewka. Kull min jaqa' fuq dik il-ġebla jitfarrak. U jekk il-ġebla taqa' fuq xi ħadd tafġu u tkissru taħta. Mallim, nafu li dak li tgħallem u sewwa. Nafu li ma tagħtix każ il-livell soċjali tan-nies imma tgħallem dwar ir-rieda tal-Alla. Taħseb li sew jew le għalina li nħallsu t-taxxi lil Ċesri, l-imperatur tagħna. Attent, Sinjur, qed jipprova jilagħbek. Urini dinar. Ta' min hu dal-wiċċ u dan l-isem? Ċesri! Mela għatu lil Ċesari dak li hu ta' Ċesari u lill-Alla dak li hu ta' Alla. Se twieġeb għal dan kollu. Issa il-festa tal-ħobs għażmu kienet fil-qrib. Matul dil-festa kien ikollhom jissagrifikaw il-ħarruf tal-għajt. U Ġesu bat lil Pietru u lil Ġwanni qabel biex jippreparaw għall-ikla tal-għajt. Kelli xewqa kbira li nagħmel l-ikla tal-għejt magħkom qabel ma nbati. Għax ngħidilkom, din l-ikla m'iniex se nagħmilha iżjed, sa ma tkun seħħet għal kollox fis-saltna ta' Alla. Imbierek int Mulej Alla, Sultan tal-Univers. Inti ttina l-frott mid-dilja. Ħudu dan u aqsmuh bejnietkom. Għax ngħidilkom ma nerġax nixrob iżjed minn dan il-frott tad-dilja sa ma tiġi s-saltna ta' Alla. Imbierek int, Mulej Alla, Sultan tal-Univers. Inti tatina l-ħobs mill-art. Dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-kalċi huwa l-patt il-ġdid b'demmi. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha. Imma raw, dak li se jitradini qiegħed miegħi hawn fuq din il-mejda. Tassew, bin il-bniedem imut skont kif inhu maqtuh. Imma ħażin għalih dak il-bniedem li jitradih. Jien Mulej, staqsija għal min qed jgħid. Mulej, minnu? Staqsija għal min qed jgħid.
Minu l-akbar fostkom għandu jġib ruħu bħal-iżar wieħed. U l-mexxej għandu jkun bħal qaddej. Għax minu l-ikbar? Dak li hu mal-mejda l-ikel? Jew min qed iservi? Mhux dak li jkun fuq il-mejda? Imma jien qiegħed fostkom nagħmilha ta' qaddej tagħkom. Intom bqajtu miegħi fit-tiġrib. Bħalma missieri ħejja saltna għalija, hekk ukoll jiena nħejja għalikom. Intom tiklu tixorbu mal-mejda miegħi f'saltnati. Toqgħodu fuq it-tronijiet biex tagħmlu ħaq mit-tribujiet ta' Iżrael. Mela m'hemmx traditur? Xmun, ismani. Ix-xitan ridkom fideh biex jarbilkom bħalma jitarbel il-qamħ u jipprova l-fidi tagħkom il-koll. Imma jintlab talik xmun, ħalli l-fidi tiegħek ma tonqos. Meta tkun dort lura sewwa saħħaħ lil ħutek ukoll. Ara, Sinjur, jien lest niġi miegħek anke l-ħabs. Ħanejlek Pietru. Illum stess qabel jidden is-serduq tkun ġaġġ ħadni 3 darbiet. Naqaskom xi ħaġa meta bagħtkom bla borża, bla ħorġa u bla qorq? Le, lanqas xejn. Imma issa ngħidilkom min għandu borża jew ħorġa jħodha miegħu, min m'għandux sejf ibih il-mantar u jixtri wieħed. Għax ngħidilkom hemm miktub fl-Iskrittura u kien magħdut mal-ħżiena u dak li kien hemm miktub fuq se jseħħ tas-sew. Ara, għandek żewġ tisjuf hawn. Biżżejjed. Il-qassisin il-kbar iltaqgħu biex jaraw kif se jeħilsu minn Ġesu. Imbagħad ix-xitan daħal f'Ġuda li jgħidulu l-Iskarjota wieħed mit-12. Huwa kkonfoffa mal-qassisin biex jaqbdu lil Ġesu. Ġesu ħalla Ġerusalemm u mar jitlob fuq il-għolja taż-żebbuġ. Ejjew itolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib. Ġuda l-Iskarjota tradixxa l-Ġesu għal 30 biċċa tal-fidda. Ġesu kien jaf li sietu kienet fil-qrib biex imut għall-umanità u talab. Missier, jekk inti trid, warrab minni dan il-kalċi. Imma mhux li rrid jien, imma dak li trid int. Anġlu tal-mulej der mis-sema biex iqawwilu qalbu. U l-għarraq tiegħu kien bħal qtar kbir tad-demm iqattar fl-art. Għaliex irqattu. Umu. U jitolbu biex ma tidħlux fit-tiġrib.
Ġuda. Bew sażel biex titradih lil bin il-bniedem. Mulej, tridna nagħtu bis-sejf? Ejja, arrestaw! Biżejjed. Dan miraklu! Kien hemm malfejn tiġu bis-sjuf u l-bsaten isni xi ħallil. Kont inkun magħkom fit-tempju kuljum, u qatt ma restajtuni. Imma din is-sija tagħkom. U s-seta ta' dlamijiet. Arrestaw! Assuħ sew. Is-soldati ħaduh ġol-bitħa u għaddewh biż-żmien bħala s-sultan tal-Lut. Hawn il-mantar mill-bus bir-reħ. Isa, għajdilna sa jiġri. Għajdilna, jaqqaw s-salvana ma jesta. S-salvana? Dan ir-raġel ukoll kien miegħu. Mara, lanqas biss nafu. Jien dawk rajthom flimkien. Il-qaddejjum li tijak! Kif tħossok meta tkun qiegħed minn taħt? Int wieħed minnhom. Le minix. M'hemmx dubju li dan ir-raġel kien ma' Ġesu. Isimgħu jitkellem. U wkoll Galilew. Morlem. Ma nafx dwar xiex qed titkellmu. Ġesu dar u ħares dritt fajnejn Pietru. U Pietru ftakar f'dak li kien qallu l-mulej. Illum, qabel ma jidden is-serduq, int tkun ġaġġ ħadsni 3 darbiet. Mulej, qed li ser nibqa' miegħek. Mulej, u mmut għalik ukoll. Messaġġ ħadtek. Inti ħfirt lill-missirijietna meta ħaduha kontra keltek. Inti rrabjajt magħhom. Inti ma qritthomx. Minħabba mħabtek lejhom. Il-patt tiegħek u l-fedeltà tiegħek. Inti ħfirtilhom. Provaqta min. Provaqta. Min sejtik li jmiss. Iqfu. Għattilkom iqfu. Ġibuħ qudiem is-Sinedriju. Mur! Ix-xjuħ tal-poplu, il-qassisin il-kbar u l-kittieba
iltaqgħu biex jinterrogawh. Għajdilna, inti l-Messija? Jekk ngħidilkom, intom ma temnunix. Jekk nagħmlilkom mistoqsija, intom ma tweġbunix. Min issa l-qudiem bin il-bniedem ikun bil-qiegħda n-naħa tal-lemin ta' Alla. Mela int li bint Alla? Inti stess qed tgħidu. Min itih l-autorità xejn dan? Aħna stess smajna dak li qal. Tlaqna bieħan Pilatu. Iva, tlaqna bih. Mexxi. U ħaduh għand Ponzju Pilatu, l-iktar kiefer mill-gvernaturi Romani kollha. Pilatu nnifsu kien ikkundanna eluf ta' nies għal-mewt, tant kiefra u bil-mod, it-tismir tan-nies maslaleb tal-injam. U x'ġejtu tagħmlu hawn? Daqshekk kmieni fil-ħodu. Dar raġel qed ixewwex lil niesna. Ħoloq irvel fis-suq tat-tempju. Sa jkun il-kastik tiegħu? Ikkundannah. Ma nsibx raġuni għalfejn għandi nikkundanna. Imma sibni ħati, jgħid li m'għandniex inħallsu taxxi lil Ċesari. Jistqar li huwa l-Messija. U re. Re? Int ir-re tal-Lut? Int qed tgħidu. Beda jgħallem fil-Galilija, issa ġie hawn. Fil-Galilija? Dan ir-raġel Galilew? Allura, inħallu lil-Erodi jiddeċiedi. U x'għadu hawn f'Ġerusalem? Ħudu ħant Erodi. Allura int, min tgħid li int? Min huma dawk li int tgħid li jimxu warajk? Jgħidu li inti tagħmel ħafna mirakli. Għamilli wieħed. Sinjur, u qiegħed jgħid tixwix kbir fost in-nies. U jgħid li hu Sultan. Inti? Sultan? Majesta! Sawtuh! Ħoduh lura għand Pilatu, din il-provinċja tiegħu. Dar raġel
Ma mel xejn li jisħoqlu l-mewt. Għalek senti his-swat u nibad. F'din il-festa inti obbligat teħilsilna raġel. Eħilsilna il-Barabba. Iva. U eħlisna minn dan. Iva, tina l-Barabba. Salbu, salbu. Iva, salbu! Saltu. X'int tistenna, Pilatu? Dan Ġesu! Għalix taqruħ taqrek! Il-Messija! Ma għamel xejn ħażin! Eġbruħ. Imma baqgħu jgħidu b'ħanġra kbira li Ġesu għandu jissallab. Għalhekk Pilatu kundanna lil Ġesu għal-mewt kif xtaqu u tawlhom. Lil Barabba, ir-raġel li xtaqu, ħelisulhom. Dan Barabba kien mitfuħ il-ħabs fuq ir-rvel u qtil. Lura! Lura! Arsqu lura! Aren! Sam il-bot minnu! Arsqu! Arsqu! Lura! Arsqu! Għamlu l-wisa! Tersaq min-nos! ċalla x'kien ngħidlek! Ejja! Qum! Int! X'ismek int? Xmum minn Ċirena, Sidi. Ejja law! Aqta u l-ħbula! Int, ġorru! Ejja! Mexxi! Lura! Allo! ċaqlaq! Sul min-nofs! Lura! Ersqu! Lura! Nibkuk, senjur. Nibkuk. Ixrob. Ixrob. اشرب سنيور اشرب. Nisa ta' Ġerusalem, mux li jibku, imma jibku lilkom u l-lolietkom. Għax jek dan qed jagħmluh li t-sok meta dwaħdar, mela xi jsir minnu meta jinxef. Alla jgħinek. Nitolbu għalik. Mexxi! L-isfel! Ejja! Ħaffef! Ħaffef! Int! Itlaq! Ejja! Ħaffef! Aġġel! Aġġel! ċaqla! Ejja! Int! Mexxi l-qoddim!
Missiera ħfirilhom. Għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Salva lill-oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu. Iva, salva lilek innifsek jekk int il-Messija. Enżel minn fuq is-salib. Orejna wieħed mill-mirakli tiegħek. U Ġesu ġie msallab bejn żewġ ħallilin biex isseħħ il-milja tal-profezija bħalma kienu ħabbru l-profeti mijiet ta' snin qabel. Di mhux libsa ta' xi ħadd ordinarju. Ejja, ħallija, taħtaħiex. Ejja, nalabu għalija. Kemm inti fortunat. Issa l-irbaħ tista' tagħmel biha. U tqedet kidba fuq rasu li kienet tajt, dan hu is-Sultan tal-Lut. Salva lilek innifsek jekk inti s-Sultan tal-Lut. Int minċ il-Messija salva lilek u lilna. Qas minn Alla ma tibża. Int qiegħed taħt l-istess kundanna. U ma għamel xejn ħażin. Ftakar fija mulej, meta tidħol fis-saltna tiegħek. Tassew ngħidlek. Illum stess tkun fil-ġenna. Miegħi. Issa kien nofsinhar u waqgħet dalma kbira fuq il-pajjiż kollu sa tlieta. Il-velu tat-tempju iċċarrat minn nofs.
Missi. Fil-fidejkien. Nerħi. Ruħi. Meta ċenturjun, kap ta' soldati Raġ ġara, faħħar lill-Alla u qal: Ikun imbirek Alla. Dan tassew kien bniedem ġust. Giuseppi minn Arimatija, raġel ġust, membru tal-Kunsill li ma kienx qabel mal-membri l-oħra dwar dak li sar, talab permess minn Pilatu biex jitfen lil Ġesu qabel tinżel ix-xemx. ħanġibu żjut u l-fwejja biex inħejju l-ġisem tal-mulej. Jiena nejn imma ħaffu għax issibda l-waqt magħna. Marru lura d-dar u ħejjew il-fwejja ħal-ġisem il-mulej u fjum is-sibt straħu skont il-liġi. Kmieni filgħodu ma sbieħ il-ħadd ġew ħdejn il-qabar bil-fwejja li kienu ħejjew. Iżda sabu l-ġebla tal-qabar imgerba u x'indaħlu ġisem il-mulej ma kienx hemm. Għaliex tfittxu l-ħajji qalb il-mejtin? Ġesu mhux mejjed, imma tiftakrux kien qalilkom meta kien għadu l-Galilija? Bid il-bniedem se jiġi mgħoddi f'idej ħżiena. Ikun imsallab u fit-tielet jum iqum. Isimaw, sibna l-ġebla mgerba. X'intħanna? Il-ġisem tal-mulej ma kienx. X'inhu il-ġisem ta' Ġesu mhux hemm? Iż-żewġ tirġiel derunna. Anġli jittu. Daqs ix-xemx. U għalunna. Għaliex tfittxu lil minu ħaj fost il-mejtin? Veru. Hemmnuna. Hemmnuna. Rajnijhom tassew. Murara li kien nifsek. Il-qabar huwa vojt. Petru, jeħtieġ li temminna.
Ġesu der lil-tnejn mid-disċiepli huma eċitati marru lura għand l-oħrajn. Il-mulej qam tassew. Der lil xmum, derlu. Lanqas arafnieh. Għal-inqas mhux fit-triq. Imma fil-qsim tal-ħobs, arafnieh. Iva, femmaws, stramba li der hemmhekk. Il-paċi ma'kom. Għalfejn tħawattu? Għalfejn netikolkom dawn id-dubi? Araw, idejja u riġlejja. Araw li jienu tassew. Missuni u tindunaw. L-ispirtu m'għandux ġisem u għadam kif għandi jien. Dawn huma l-affarijiet li kellimtkom dwaru meta kont għadni magħkom. Li dak kollu li nkiteb dwari fil-liġi ta' Mosew fil-kitbiet tal-profeti u fis-salmi kellhom iseħħu tassew. Dan hu li hemm miktub. Il-Messija se jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U fismu il-messaġġ ta' ndiema u ta' maħfra mid-nubiet jixxandru mal-ġnus kollha tad-dinja. Ibda minn Ġerusalem. Intom xhieda ta' dan kollu. Jien stess nibatilkom lil dak li missieri wiegħed imma li ssibqgħu fil-belt. Sa ma Alla jkun li bbiskom bil-qawwa tiegħu. Il-mulej jkun magħkom. Li natat kull seta fis-sema u fl-art u kull imkien. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. Għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. U għalmuhom jimxu ma' dak li ordnajtilkom jien. La tibżawx, għax araw, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żminijiet. Żmien twililu l-profeti kitbu fl-Iskrittura li Alla se jibgħat lill-Messija biex isalva lill-midinbin u jaqgħadhom mill-ġdid mal-Alla. Il-ħajja ta' Ġesu turi li hu tassew is-Salvatur li Alla wiegħed lid-dinja. Profeta imsejjaħ Iżajija kiteb: Ix-xebba titqal u jkollha iben. U hekk ġara tassew. Marija tqalet bil-qawwa tal-Alla u waqt li baqgħet verġni weldet lil Ġesu. Kif kien miktub li l-miraklu ta' twelid tiegħu kien sinjal li dan l-iben kien tassew il-Messija, dak li Alla isejjaħlu ibnu. Meta n-nies kienu jaraw lil Ġesu kienu jaraw in-natura u l-qawwa tal-Alla u għafejjaq, ħafer u qiegħed post fis-saltna eterna. Ġesu issagrifika ħajtu u bata l-kastik għall-bnedmin kollha. Imbagħad reġaħa l-ħajja sinjal li qawwietu hi akbar mill-qawwa tal-mewt. Ġesu il-Messija qal: Jien għandi s-seta li nagħti ħajti u s-seta li nerġa' noħodha. F'ħajja Ġesu seħħew il-kitbiet tal-profeti u kelmet Alla ġiet ikkonfermata bħala perfetta u eterna. Ġesu qal ukoll: Klimi ma jiġi qatt fix-xejn. Ġesu ġie biex jagħtina ħajja bil-kotra, bħalma kien meta ħalaqhom raġel u mara. Imma huma ma fdawx f'Alla u ma bdewx il-kmandamenti tiegħu. Dan l-emil firridhom minn Alla. Fl-Iskrittura miktub li l-bnedmin kollha dimbu u li l-frott tad-dnub u l-mewt.
in-nies li jidimbu ma jistawx ikunu f'relazzjoni ma'Alla. Imma bħalma Alla provda l-muntun fil-frijaj biex imut minflok bin Abram, hekk ukoll Alla bat lill-ibnu l-waħdini biex imut minflok Uliet Abram. Dan sar biex dawk li jemnu u jpoġġu l-fiduċja tagħhom f'Ġesu ikunu jistgħu jidħlu huma wkoll fil-preżenza t'Alla. Għalhekk dawk li jimxu wara Ġesu ma jiġux ikkastigati imma jgħixu ma'Alla għal dejjem. Meta Ġesu għamel l-imwiet lid-dixxiepli tiegħu qalilhom l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet għad tixxandar f'ismi lill-ġnus kollha. Ġesu qal ukoll li se jibgħat lill-Ispirtu Santu biex ikun mad-dixxiepli biex jurihom il-verità u biex jagħtihom is-seta li jimxu fit-triq t'Alla. Meta l-mara midimba nidmet u bdiet timxi wara Ġesu, Ġesu qalilha dnubietek maħfura, il-fidi tiegħek fija salvatek. Ġesu qal li meta n-nies iħobbu tassew lil Alla dan ikun sinjal li Alla ħafrilhom dnubiethom. Ġesu il-Messija sejjaħ in-nies għal warajh. Dawk li jiddeċiedu li jsegwu lil Ġesu jistgħu jibdew ir-relazzjoni tagħhom miegħu billi jużaw kliem bħal dan. O Alla, int qaddis u ta' min ifaħrek. Nirringrazzjak tal-li tħobbni. Jiddispjaċini tal-li ma bdejtx il-kmandamenti tiegħek u dnibt kontra tiegħek. Nirringrazzjak tal-li bat lil Ġesu biex imut fuq is-salib f'ismi u li qam mill-ġdid mill-mewt. Nirringrazzjak tal-li inti batejt il-kastik minħabba id-dnubiet tiegħi. Jien irrid nimxi fi triqatek u naċċetta lil Ġesu bħala s-Salvatur u l-mulej tiegħi. Nirringrazzjak tal-li ħfirt li dnubieti u tal-li ftaħt li triq biex inkun miegħek għal dejjem fis-saltina. Nitolbok biex tagħtini l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex ikun miegħi u jurini t-triq tiegħek. Biex jagħtini l-qawwa biex inħobbok qalbi kollha u biex ngħix ħajja li toġbok. U jalla il-bnedmin kollha ifaħruk ma' kullimkien fid-dinja. Amen. Ġesu qal lid-dixxiepli, in-naċ tiegħi jarfu leħni, jiena nafhom u huma jiġu warajja. Dawk li jimxu wara Ġesu jiltaqgħu flimkien, jitkellmu miegħu kuljum, jistudjaw il-kelma tiegħu fl-Iskrittura, ifittxu li segwuh bl-eżempju u jgħidu lill-oħrajn dwaru. Ġesu jiggwidhom u jqawwihom permezz tal-Ispirtu t'Alla li jgħix f'qalbhom. Iżommu f'rashom dak li Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu qabel ma tela s-sema fit-tron tiegħu. Alla tani s-seta kollha fuq is-sema u l-art. Kunu għafu dan, araw, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien.